Il-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija Dr. Peter Paul Zammit fl-ewwel ftit jiem tiegħu fit-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija diġà imbarka fuq programm ta' ħidma illi se tara Korp aktar modernizzat. L-ewwel pass huwa illi jimmodernizza it-tagħlim fil-Korp. U l-istruttura ta' tagħlim fil-Korp tal-Pulizija trid timmodernizza ruħha, kienna diġà laqgħat fuq dan is-suġġett, qed tinbena l-akkademja, se niżviluppawha kif suppost, se nġibu għalliema professjonali dan il-kuntest, diġà bdejna bil-ħidma ta' wara l-kwinti. Meta kien intervistat fuq Breakfast News fuq 1 it-3 filgħodu, il-Kummissarju Zammit qal illi l-ikbar mira tiegħu hija illi jisma' lill-Pulizija ħalli joħorġu bl-aħjar soluzzjonijiet. Għandek aktar pjanijiet li tkun qed tbiddel timmodernizza fil-Korp tal-Pulizija? Pjanijiet hemm kemm trid. Il-problema fil-ħajja jedem biex tatwhom. L-ikbar pjan tiegħi nisma' nara x'inhuma l-affarijiet, nitkellem, niddiskuti, nispera li fl-aħħar noħroġ bl-aħjar soluzzjoni għal kulħadd, l-iktar li għandu bżonn. Mistoqsi dwar waħda mill-proposti li hemm fil-manifest elettorali tal-Gvern Laburista li jinħoloq unit speċjalizzat fih dan il-korp li jkun imħarreġ biex jieħu ħsieb is-sigurtà f'żoni turistiċi, il-Kummissarju qal li dan jista' jitwaqqaf f'qasir żmien. L-ħsieb tiegħi forsi nagħmlu tourist police, min jaf. Ħnaraw x'inhu l-aħjar għall-pajjiż. Mhux se ndum għax is-sajf magħna. Peter Paul Zammit huwa prokuratur legali huwa serva fil-Korp tal-Pulizija għal 25 sena sal-2009. Jgħid li dan il-fatt se jgħinu li jifhem aħjar xi jħossu il-persuni fuq iż-żewġ naħat tal-munita. Rajt iż-żewġ naħat tal-munita. Mela jiena llum inħoss li l-munita mhix falsa, għandi iż-żewġ naħat tas-sitwazzjoni. Inkun verament nista' nagħti l-aħjar għaliex rajt iż-żewġ naħat kif jgħidlek il-Malti tisma' iż-żewġ niebel. Qabel ħareġ mill-Korp huwa serva ta' superintendent responsabbli mill-uffiċċju legali tal-Korp. Iżda dan l-uffiċċju spiċċa minsi bil-Kummissarju l-ġdid jgħid illi waħda mill-prijoritajiet tiegħu huwa li jerġa' jibni dan l-uffiċċju. Il-ħsieb tiegħi huwa li nerġa' nqajjem l-uffiċċju legali insaħħu għal żewġ raġunijiet partikolari. Il-Pulizija qed taħdem kontinwament fi stat ta' liġi. Ix-xogħol tagħha huwa li tmexxi l-liġi. Ma tista' qatt allura ikollu nuqqas kbir ta' saħħa ta' liġi ta' interpretazzjoni għax ħaddajjef ir-riżultat. Mistoqsi jekk jaħsibx li wasal iż-żmien li anke surġenti tal-Pulizija jmexxu xi każijiet fil-qorti u mhux l-ispetturi biss, il-Kummissarju wieġeb hekk. Għandna surġenti ta' kwalitajiet tal-ġen, għandna nies gradwati fl-inqas rank fil-Pulizija, meta bdejt nara r-riv li diġà bdejt nagħmel dawn il-jiem, sibt din is-sitwazzjoni. Jekk ma rridx isiru spetturi, it's there option, però dak li huma jafu kunu ċerti li se nieħdu u se nużah. Il-Kummissarju tal-Pulizija waqt li jgħid li huwa favur li membri tal-Korp jissieħbu f'union iżda mhux li jkollhom dritt li jipparteċipaw fi strajk huwa saħaq li se jkun qed jiġġieled dak li huwa dritt tal-Pulizija. Jien se nkun barra mill-istorja, minn issa stess nagħmel weda tiegħi illi ma se jkollix naqsam xejn fil-union. Se nkun qiegħed hemm biex inlaqqa t-talbit tal-union mal-gvern, il-go between. Dak li se jiġri huwa favur il-Pulizija se niġġieled għalih. Iffaċċjat fil-programm b'informazzjoni li hemm apparati ġdid li ilu maqful iż-żmien fosthom dak magħruf bħala night vision, laptops u anke van attrezzat b'apparat ta' sorveljanza li kellu jintuża mit-taqsima ta' l-immigrazzjoni, il-Kummissarju wiegħed li dawn se jibdew jintużaw. Finalment il-Kummissarju Zammit wiegħed illi se tikber il-kooperazzjoni bejn il-Pulizija u l-ġurnalisti illi fi kliemu jridhom illi jaħdmu flimkien. Allora mhux qiegħed hemmhekk biss għal paga, ħafna minnkom huma nies dedikati. Tinsew il-paga, nafx ġifieri, ħdimt magħkom. Qegħdin hemm hemm l-amor propju. U fejn hemm l-amor propju, il-Pulizija trid tirrispettah. Il-Pulizija jrid ikunu flimkien mal-ġurnalisti. Il-ġurnalisti jkunu naħa tagħna. Jekk qed nissawtu l-ewwel daqqa seqlaħħa il-Pulizija ta' waraħ però ħajkun il-ġurnalist li ħajrreporta korrettament. Ma rridx il-ġurnalist in-naħa l-oħra, aħres li jgħabli kraħ, jisni ħantik bil-lembu, bid-dovut rispett. Maħniex qegħdin hemm. Irid tkun miegħi.